Aħna familja jagħmel ġiex naħdem kien naħat ommi, nazzjonalisti. Però jien dejjem rid ngħin iż-żgħir. U niftakar f'tal-midi pereżempju, meta ffirmajna l-guardianship agreement, għalhekk mizzi qasqat ma rajtu qabel, I mean kont naf li jeżisti da' għalhekk mizzi qatt ma rajtu, ma kontx naf menu. Qalli ħansaqsik xi ħaġa qabel ġismu. Għajlin. Għalli x'fattilek mort mal-lejber, għalli l-familja tiegħek nafhom jien. Għatlu sempliċi. Għatlu għandi għandek bżon xaħat bħal nġilet għalik. Għalli li, għatlu għalikku, għatlu jina għajat emmek, għatlu biex naqbess għazzajr. Għatlu għaw ħafna mil-gżira mandom xpull id-dar, għajmin għaw nekk kienet l-erja taħħom u għalek. Għax dak il-prinċipji tiegħi, mhux għax jina nannu laburist ħadd fil-familja fil-verità m'għandi jissapporti għal-Labour Party, jien biss. Meta titfa kollox fil-bilanċ, xorta tħoss li l-Partit Laburista llum huwa Partit Soċjalist? Iktar milli huwa ma nafx kapitalist, neoliberali, speċa xtam, per eżempju, naf li l-istatut tal-Partit Laburista, wieħed mill-punti li vera naqbel miegħu huwa li l-soċjetà titkejjel minn kifet mill-mixja ta' minnu l-aktar dajjef sewwa soċjetà. Però meta wieħed ħares lej il-figuri, il-verità li d-disparità bejn min għandu l-inqas fis-soċjetà Maltija u min għandu l-iktar f'dawn l-aħħar 7-8 snin irdupjat. Issa din għad disparità li qatt ma kellna, ġifieri l-qabża qatt ma eżistiet. Ġifieri anzi forsi eżistiet meta konna kolonja ovvjament kien hemm minn Nikolaus Neġel. Ma tħoss li partit li l-istatut tiegħu jgħid li ejjan kejlu minnu dajjef kif qed imur biex nifhmu s-soċjetà fejn sejra u mbagħad ikollok sitwazzjoni bħalli li ximkien il-Partit Laburista telefetriq? Ara, kix naħseb jien ħanajt? Mxej? Naħseb prova, iż-żgħir prova jġevola, għax anke kissem il-pensjoniet, per eżempju, ta' ħafna zidiet, prova jgħin il-familja anke fej jidħol il-ċajt kaj biex ikun jistaw jgħin mużjiet. Min kajja li saru daw l-sforzi, ġifiri, naf per eżempju, nħu jina fil-ġenituri ta' Marija, tal-mara tiegħi, daw nies tal-klassi tal-ħaddiema, pensjonanti kienu fiż-żmien kienu jgħixu da' miskin sira ta' 70 sena kien għadu jmur jagħmel part-time na security guard fil-kesħa hemm biex darba vil. Il-familja jkun jistgħmilhom kapriċċ. Sa kapriċċ taf x'qed ngħidu, ġifieri għandna jmorru jieħdu kapuċċino minn Antelija darba fil-ġimgħa. Sewa, issa ovvjament, meta da għanna taħt Muscat ha 100 euro zieda fil-pensjoni, jew 100 euro kull-wieħed u l-mara, għara x'differenza għamlitlu fil-kwalità tal-ħajja spiexna. U din hija problema li il-Partit Nazzjonista du ma femx kemm kien hemm nies li qed weġġgħu u kultant iġġalhom jidru mhux empatiċi. Sewa. Però mbagħad hemm ukoll il-problema li speċa minkejja li l-Fredrik taħ 100 euro ħadd ieħor ħafna iktar. Allura meta tikkuntrasta kemm hemm għal quddiem Fredrik versus kemm hemm għal quddiem ħadd ieħor għax inti l-faqar tgħixu b'mod relattiv. Da qisu darba kont ktib biċċa fuq is-soċjaliżmu Malti, biex da qisu inti fil-li ma tistax tilħaq l-xkaffa ta' supermarket, u issa tista' tilħaqha, imma sa mal-ħaq ta' inti, b'new 20 xkaff oħra, u dawk l-20 xkaffa inti forget it. U inti bħala bniedem li inti fil-politika, ovvjament inti bniedem li taħseb tidher, taf li meta inti ikollok ħafna iktar seta finanzjarja, dik tissaraf ukoll. Finanzjarja soċjali, għaw seta soċjali, seta politika, ovvjament il-politiċi mhux kollha, imma huma ħafna iktar jien naf mentu pereżempju kif żammet Lewis kien jitkellem ma' Jurgen Fenek, tinduna li da. Dak fis-sens x'aħat bħal żammet Lewis għalik, soċjalist.